L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi l-MDA tinsab imħasba dwar il-mod kif qed jitqassam il-ġid komuni f'pajjiżna. Minkejja li l-Gvern għandu obbligu li jara li l-ġid jitqassam mod ġust, dan mhux isir. Iddikjara dan il-President tal-MDA Sandro Katkuti illi flaqa mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija wiet lid tal-kooperazzjoni biex issir pressjoni fuq il-Gvern biex din il-problema tissolva u ma jgawdux biss 4 nies. Sandro Katkuti qal ukoll li l-Gvern irid ikun ta' stoffa biżżejjed biex jalaq negozjati tajbin ma' min jixtieq iwettaq il-proġetti iżda mhux jagħmel dan għad-dannu tal-poplu. Waqt li ppreżenta l-proposti tal-MDA għal budget ta' din is-sena, iddikjara li fost dawn hemm talba għal żieda fil-paga minima u ħabbar li l-membri tal-assoċjazzjoni lest li jollu l-paga minima għal ħaddiema tal-kostruzzjoni anke b'20% jekk dawn jagħmlu korsijiet biex jakkwistaw ħiliet ġodda. Proposti oħra jinkludu inċentivi għall akkomodazzjoni affordabbli u ta' kwalità fost it-tħassib mill-MDA illi għandna min f'pajjiżna li mhux ilaħħaq mal-kirjiet. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija tkellem dwar il-bżonn ta' pjan fit-tul għal pajjiżna f'dak li għandu x'jaqsam mal-iżvilupp, xi ħaġa li anke l-MDA taqbel magħha u qed tipproponi numru ta' proposti biex pajjiżna jissebbaħ u biex l-iżvilupp ikun ippjanat. Adrian Delija ħabbar li dwar dan l-oppożizzjoni għaddejja b'diversi diskussjonijiet ma' NGOs fost oħrajn biex ikunu esplorati possibiltajiet dwar użu aktar għaqli tal-art, l-użu ta' materjal li jista' jerġa' jintuża u koll l-użu għaqli tal-enerġija fost oħrajn. Għal din il-laqa Adrian Delija kien akkumpanjat mill-Viċi Kapijiet David Aġus u Robert Arrigo kif ukoll is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pooley u l-kelliema tal-Oppożizzjoni għall-ippjanar, proġetti kapitali u s-suq tal-proprjetà Marta Sportelli.